Għalliema Maltija li kienet tgħix f'Sirakuża tilfet ħajjitha traġikament f'inċident ta' traffiku li seħħ il-ħamis li għadda fir-reġjun ta' Murray fl-Iskozja. Hija kienet fost 5 persuni li tilfu ħajjithom mad-daqqa. Francis Patane li kienet tgħallem l-Ingliż u magħrufa l-aktar ma' sħabha bħala Silvana kienet waqt btala mar-raġel tagħha u familja oħra minn Sirakuża meta l-minibus li kienu rekbin fuqu ħabat ma' karozza li fiha kien hemm 4 persuni oħra. L-inċident seħħ ftit qabel nofs il-lejl fil-villaġġ ta' Kit qrib kastelli medjevali magħrufa sew mat-turisti. Sfortunatament, Patane tilfet ħajjitha fuq il-post flimkien ma' wieħed miż-żewġ subien tal-familja l-oħra, Lorenzo, li kellu biss 4 snin. 3 passiġġieri li kienu fil-karozza, żewġ anzjani ta' 69 sena u 70 sena u raġel ta' 63 sena kollha mill-Iskozja tilfu ħajjithom fuq il-post. Intant, l-om taż-żewġ subien li kienu fil-van tinsab fil-periklu tal-mewt filwaqt li bina ta' 3 snin u r-raġel tagħha flimkien mar-raġel ta' Patane fortunatament ħelsuha ħafif. Ix-xuffiera tal-karozza tinsab rikoverata l-isptar fejn ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi gravi. Il-medja Taljana rrapportat kif dawk abbord il-karozza kienu għadhom kif telqu minn attività mużikali f'Elgin li kienet issir b'mod regolari u li kienu jattendu għalija ta' spiss tul dawn l-aħħar snin. Il-Konslu Ġenerali Taljan fl-Iskozja spjega kif dawk abbord il-van kienu sejrin lejn Aberdeen waqt li kienu qed iżuru il-pajjiż waqt btala. It-triq ingħalqet għal aktar minn 12 siegħa u nfetħet il-ġimgħa filgħodu wara li tneħħew il-vetturi mit-triq. Il-Pulizija tal-Iskozja qed taħdem qatih sabiex issib tarf ta' kif seta' seħħ dan l-inċident. Kien għalhekk li ħarġet appell biex kull min għandu xi informazzjoni jew forsi xi filmat meħud b'dashcam li jista' jitfa' dawl ta' x'seta' kkawża dan l-inċident fatali jaddeħ lill-Pulizija sabiex jintuża waqt l-investigazzjonijiet.